Inselmilkom. Ġajna tqajna għal dan il-Medical Bulletin dwar il-COVID fis-sitwazzjoni bħalissa li qegħdin fis-sitwazzjoni li hija transitorja. Minn meta ltqajna nhar il-ġimgħa sal-lum kellna iktar każijiet irkupraw, infatti mill-bieraħ llum kellna 8 każijiet li huma ġodda li rkupraw. U mill-ġimgħa sal-lum kellna 48 każ li rkupraw. Il-ġimgħa kellna 11 każ, is-sibt kellna 9 każijiet, il-ħadd kellna 3 każijiet, it-tnejn 17 każ u t-tlieta kellna 8 każijiet il-bieraħ. Dawn kienu etajiet varjati li kellna persuna waħda bejn 10 u 19 sena, 12 persuna bejn 20 u 29 sena, 11 persuna bejn 30 u 39 sena, 6 persuni bejn 40 u 49 sena, 10 persuni bejn 50 u 59 sena, 3 persuni bejn 60 u 69 sena u 4 persuni bejn 70 u 79 sena u l-aħħar persuna bejn 80 u 89 sena. Bħalma qegħdin taraw in-numri ta' każijiet li qegħdin propju jirkupraw kuljum dejjem qiegħed jiżdied kif ngħaddu il-transitorja wkoll ta' din is-sitwazzjoni. Fuq il-każijiet, mill-bieraħ llum kellna 2 każijiet oħra, nista' nagħtikom id-deskrizzjoni tagħhom iktar tard, u mill-ġimgħa il-ġimgħa kellna 2 każijiet fost 1374 tests milli għamilna. Is-sibt kellna ġurnata oħra fejn ma kellna l-ebda każijiet u għamilna 987 tests. Il-ħadd kellna każ wieħed ta' fost 597 tests. It-tnejn kellna każ wieħed fost 1071 tests u propju l-bieraħ kif qedtilkom sal-lum kellna 2 każijiet fost 1030 tests. Allura t-total ta' każijiet issa huwa ta' 622 u n-numru sabiħ ta' active cases huwa li issa dejjem qegħdin nonqsu fejn propju għandna biss 51 cases li huma attivi. Din hija sitwazzjoni li qegħdin naraw fejn in-numru ta' każijiet issa qiegħed stabbli u anka allura fost recoveries li qiegħed ikollna wkoll issa qed ikollna n-numru ta' cases li huma attivi propju wkoll dejjem qegħdin jonqsu. Kemm nagħtikom overview ta' dawn il-każijiet li kellna. Każ li kellna nhar il-ġimgħa kien ta' raġel mill-Pakistan li dan ġie through a repatriation flight għaliex kien jgħix Malta qabel flimkien mal-familja tiegħu wkoll. U dal-persuna wasal lura Malta fit-27 ta' Mejju u fit-28 ta' Mejju beda bid-deni u kien qiegħed diġà f'kwarantina u allura hemmhekk x'inħareġ dawn is-sintomi u għamilnilu t-test ħareġ li huwa pożittiv imma kien diġà qiegħed f'kwarantina. Il-ġimgħa wkoll kellna persuna oħra, raġel ta' nazzjonalità Ingliża ta' 77 sena li dan kien qiegħed jiġi pazjent rikoverat Karen Grek u dan hemmhekk għamlilu it-test u hemmhekk ukoll wara li ħareġlu d-deni fid-29 ta' Mejju u propju ħareġ pożittiv u kien hemm inkomplu l-investigazzjoni tagħna wkoll u anka l-kontatti tal-istaff li kien hemm hemmhekk ukoll. U dan jinstab għada tajba. Kellna wkoll mara Maltija ta' 23 sena il-ħadd li fil-31 ta' Mejju kellha deni u ġeħ fil-muskoli u ġeħ ta' ras griżmeja jiġawa u sola. Il-persuna ma kienx qiegħda taħdem dan iż-żmien u allura ħarġet pożittiva però qed nagħmlu contact tracing tal-familja tagħha. It-tnejn kellna każ ta' mara Maltija ta' Indjana ta' 26 sena li ma kellha l-ebda sintomi, din jekk tiftakru kellna xi numru ta' każijiet ta' carers li jaħdmu Karen Grek li dawn kienu jgħixu fl-istess appartament, kienu kollha qegħdin f'kwarantina dawn u issa dan huwa l-każ ieħor li kellna minn dawk il-każijiet li kien hemm u din il-persuna allura issa wkoll baqgħet f'kwarantina wkoll. Iż-żewġ każijiet li propju kellna mill-bieraħ llum kienu żewġ każijiet li huma relatives ta' dak il-każ li semmejtilkom qabel ta' il-każ li kien importat minn Pakistan u kien għadda through Frankfurt. Dawn huma propju il-familja ta' dan il-persuna li kienu ġew qablu fit-19 ta' Mejju minn Pakistan through Frankfurt through a repatriation flight għaliex kienu qegħdin propju jgħixu hawnhekk qabel. U waħda minnhom il-familja mara ta' 32 sena bdiet bid-deni fil-31 ta' Mejju
u din persuna kellha wkoll il-ġieħ fil-muskoli u kienet diġà qiegħda f'kwarantina. U wkoll it-tifla tagħhom ta' sena u xarrejn ukoll li kienet repatriated fit-19 ta' Mejju, din ukoll kellha ftit sola fl-ewwel ta' Ġunju għamilnilha test u ħarġet propju pożittiva. Mill-investigazzjoni tagħna dan naraw li dan il-cluster kellna l-ewwel każ tal-persuna li ġie mill-Pakistan li huwa propju importat minn barra. Però peress li kienu għaddew numru ta' ġranet minn meta dawn il-persuni kienu ġew minn barra, l-probabilità hija li dawn iż-żewġ każijiet li kellna llum kienu għaliex huma kienu qed ittieħdu mill-persuna li propju kien relativ tagħhom u kellu s-sintomi. Dik hija s-sitwazzjoni ta' propju il-każijiet li għandna llum. Bħalma qegħdin naraw aħna issa qegħdin f'sitwazzjoni fejn in-numru ta' każijiet huma stabbli. Il-każijiet qegħdin stabbli għaliex aħna kien hemm ħafna ħidma mill-bidunet propju fejn aħna kien hemm il-każijiet kollha li kien qed ikollna mill-ewwel dan konna qegħdin naqbduhom u nagħmluhom isolation u anka barra minn hekk konna qed nagħmlu contact tracing tal-persuni kollha li kellhom magħhom. Dan huwa l-aqwa mod li inti tista' tikkontrolla din is-sitwazzjoni ta' pandemija li huwa wkoll l-aqwa mod li aħna nikkontrollaw mart infettiv ieħor. U anke jekk tħares lejn esperjenzi ta' barra minn Malta wkoll raw li din kienet l-aqwa esperjenza. Aħna komplejna mixin anke bħalma rajtu diġà għaddejna minn żewġ fażijiet fejn kien hemm rilaxxament ta' miżuri li konna daħħalna biex aħna kien irnexxilna nikkontrollaw dis-sitwazzjoni. U mill-evalwazzjoni li għamilna rajna propju n-numri qegħdin juruna li s-sitwazzjoni propju baqgħet stabbli. Baqgħet stabbli però għaliex kien hemm ħafna ħidma minn ħafna nies u li ħafna nies propju anke dawk il-mezzi ta' mitigazzjoni dejjem imxew magħhom. U allura anke issa l-fatt li issa propju nhar il-ġimgħa ħankomplu nirrilaxxaw iktar miżuri fejn aħna nibqgħu nersqu issa lejn dak in-normal ġdid li aħna qegħdin nimxu fih fejn aħna nibqgħu nimxu mal-miżuri li huma ta' prinċipji li huma bażiċi. Il-prinċipji li inti importanti ma tkunx qrib ta' persuni oħrajn għaliex jistgħu dal-persuni ikollhom il-virus ma jkunux jafu anqas huma u jgħadduha lil ħadd ieħor. Allura l-prinċipju ta' social distancing. Il-prinċipju tal-iġene kemm tal-persuna, jiġifieri nafu kemm huwa importanti il-ħasil tal-idejn u anka l-użu ta' sanitizers u anka t-tindif tal-postijiet fejn ikunu l-persuni. U la għandna wkoll mezzi ta' mitigazzjoni oħrajn li huma l-użu tal-maskri jew inkella tal-visors, dak ukoll qiegħed jgħin biex aħna nkomplu nikkontrollaw is-sitwazzjoni, speċjalment fejn ikollok postijiet fejn ħajkun hemm iktar nies li s-soltu inti ma tkunx qiegħed magħhom. Allura, abbażi propju ta' dawn it-tliet prinċipji, aħna wkoll il-miżuri li propju ħajkunu rilaxxati minn nhar il-ġimgħa qegħdin jinbnew ukoll linji gwida propju fuq dawn il-miżuri. U bħalma rajna wkoll sitwazzjonijiet fejn aħna ftaħna ir-restoranti fejn propju rajna li l-imwejjed qegħdin ikunu distanza ta' 2 metri waħda minn oħra. Ħalli bekk inti ħajkollok dak id-distanza li nafu li huwa importanti li persuna jżomm u bekk inti tkun qiegħed tevita li inti kollok trasmissjoni miktar u iktar li inti tkun qed tara li persuni li propju qegħdin imorru f'dawn ir-restoranti huma wkoll iħossuhom safe. Allura ikun nistgħu is-sitwazzjoni tibqa' għaddejja u nibqgħu mixjin il qudiem. U l-istess ukoll ħajjiġri f'dawn il-miżuri li ħannibqgħu nirrilaxxaw fejn aħna qegħdin naraw pereżempju li issa wasalna fi żmien li ħajibdew jinfetħu childcare centers li propju minn nhar il-ġimgħa jinfetħu childcare centers. Childcare centers hemmhekk anke b'kollaborazzjoni ħidma ma' diversi entitajiet fosthom il-Ministeru għall-Edukazzjoni, propju wkoll hemmhekk jkollok sitwazzjoni fejn ħajkun hemm inqas tfal minn kien qed ikun hemm qabel biex aħna nkun nistgħu innaqsu n-numru ta' tfal li jkunu qegħdin qrib ta' xulxin. Nafu li tfal ikun diffiċli, speċjalment dawn iż-żgħar li jmorru fi childcare centers li inti tgħidulhom uqogħdu 2 metri l bogħod minn xulxin, però hemmhekk aħna wkoll nibdew nagħlmuhom il-mezzi ta' mitigazzjoni speċjalment il-ħasil tal-idejn biex bekk huma wkoll jibdew jitalmu din is-sitwazzjoni fejn inti tista' tevita ħafna minn dan il-mart. U anka li jkun hemm sitwazzjonijiet fi childcare centers fejn inti ma jkollokx ħafna tfal li huma ma' xulxin, allura hemmhekk inkunu qegħdin nillimitaw in-numru ta' tfal u anka li tfal ma jkunux jinbidlu kemm jista' jkun jinżammu ma' xulxin ħalli bekk dawn it-tfal ikun jisom qegħdin familja ma' xulxin li
qegħdin ikunu qegħdin imorru flimkien l-iskola, imma importanti li inti ma jkollokx dak tibdil ta' tfal u anke kemm nistgħu wkoll il-child minders li jkunu magħhom dejjem jistgħu jibqgħu flimkien. Ħalli jekk inti dejjem tnaqqas ir-riskju li jkun hemm trasmissjoni lil ħadd ieħor. Dawn huma l-miżuri li qegħdin indaħlu f'kwalinkwa sitwazzjoni li aħna qegħdin nirrilaxxaw. U hekk naraw li bħalma diġà kellna esperjenza tajba li meta aħna rrilaxxajna miżuri oħrajn, in-numri tagħna urewna, in-numri urew li nistgħu nikkontrollawha. Nistgħu nikkontrollawha b'responsabbiltà u dixxilpina mingħand kulħadd u li huma affarijiet li issa jibdew jitlu fil-kultura tagħna wkoll. Ringrazzjakom. Illum għandna propju il-ġurnalisti hawnhekk magħna li pjaċir nerġgħu niltaqgħu magħhom ukoll u hija wkoll tajjeb li hawnhekk huma wkoll libsin maskri u anke li qegħdin jagħmlu social distancing. Ġifieri hija xi ħaġa li qegħdin nidrawha anke f'din is-sitwazzjoni li huwa tajjeb ukoll nistgħu nipprevenu l-firxa ta' dan il-virus minn xulxin anke f'sitwazzjoni li issa aħna qegħdin stabbli. But we are still a bit confused about the vulnerable people. So the Prime Minister said that they should go to work, but will the legal notice regulating all this be lifted? And if so, should the elderly be able to leave their house this time around? Can they go around more? And what's your position on that? And on the gyms, we remember that when the restaurants reopened, we had them certified by the FDA, we had a compliance certificate applied. Will this also be the case with the gyms? Thank you. Grazie. Fuq il-vulnerabli iva, aħna bħal mill-bidunet konna għadin najdu li il-vulnerabli u nafu mill-evidenza anka minn numri li naraw anka minn dawk il-każijiet li mietu kienu nies li kienu jew anzjani jew inkella kellhom sitwazzjoni ta' mart kroniku. Allura nafu li dawk huma nies li jistgħu jkunu iktar f'sitwazzjoni ta' riskju jekk jaqbadhom dan il-virus. U aħna propju irnexxilna nżommu ir-rata ta' nies li jitlu l-isptar u r-rata ta' mwiet tagħna żamminja baxxa għaliex propju aħna proteġejna l-vulnerabbli. U rridu nibqgħu għaddejjin f'sitwazzjoni fejn issa nafu li n-numru ta' trasmissjoni tal-virus fil-komunità tagħna issa tbaxxa ħafna. Infatti, ir-rata ta' l-RT fil-komunità qiegħed less than 0.5. Tajjeb li hija sitwazzjoni li hija tajba ħafna. U allura rridu nibqgħu mixjin hekk. Issa s-sitwazzjoni qiegħda li f'din is-sitwazzjoni fejn inti għandek il-virus li qiegħed fil-komunità però b'rata baxxa ħafna, aħna n-nies li huma vulnerabbli jistgħu issa jibdew propju joħorġu f'sitwazzjonijiet fejn huma wkoll b'informazzjoni li huma jarfu fejn huma jkollhom l-inqas riskju. U anka issa propju il-leġiżlazzjoni li kienet qiegħda tgħid li isma' il-vulnerabbli għandhom biss joħorġu għal dak il-vera bżonnijiet li dik kellna nagħmluha f'sitwazzjoni fejn kien hemm trasmissjoni qawwija fil-komunità, issa propju dik tista' titneħħa wkoll. U propju llum ħajjaħreġ ukoll avviż legali li jkun qed jilliftja propju dik il-legal notice immanga legal notices oħrajn li propju issa ma jibqgħux japplikaw propju mingħajr il-ġimgħa li ġej. U allura hemmhekk issa n-nies li huma propju vulnerabbli ikunu mistennija li propju jerġgħu jmorru lura x-xogħol. U wkoll li huma jkun jistgħu jmorru f'postijiet oħrajn fejn pereżempju jistgħu jmorru mixja bħalma konna diġà ilna qegħdin ngħidu. Imma anke l-persuna u stess ikun jista' jara x'mezzi ta' mitigazzjoni jkun jista' jieħu stess. Barra minn hekk ukoll hemm il-linji gwida ta' fuq kif inti tista' tibqa' tippreveni it-trasmissjoni fuq il-post ta' xogħol. Li huma bbażati fuq l-istess prinċipji li ħdimna fuqhom. Li huma l-prinċipji li inti kemm jista' jkun ma tkunx ħafna nies fl-istess kamra, dejjem nużaw id-distanzi soċjali u l-mezzi tal-protezzjoni. Fuq il-gyms ukoll għandna linji gwida li qegħdin naħdmuhom ukoll li tal-waqt ukoll jiġu pubblikati u hemmhekk inti għandek sitwazzjoni li kull gym għandu differenzi ta' kemm x'tip ta' servizzi jkun qed joffri, x'tip ta' equipment li għandu u allura kull gym kun jista' jagħmel risk assessment min-naħa tiegħu abbażi ta' dak li għandu l-equipmentu u abbażi ta' dawn il-prinċipji li aħna wkoll qegħdin noħorġu fil-linji gwida. Kemm ħafna nies rigward ristoranti, bars, clubs, hemm xi limit ta' nies per square meter issa minħabba li ġiet lifted li jkun 6 persuni fl-istess post u mistoqsija oħra li
Saqsewna kienet attivitajiet tal-massa ma jistgħux isiru. Kemm jista' jkun hemm nies fl-istess post fl-istess ħin, hemm limitu u l-użu ta' maskri mbagħad f'bars, clubs, eċetera. Ħajkun xi ħaġa li għandha ssir. Din hija importanti ħafna din mistoqsija. Mela aħna qegħdin naraw sitwazzjoni fejn issa rridu nkomplu nħarsu wkoll din is-sitwazzjoni li għandna. U fir-ristoranti u anke f'bars hemmhekk konna diġà daħalna dak il-limitu fejn inti kollok l-ammont massimu ta' persuni huwa ta' 1 person kull 4 meters squared. Dan huwa importanti għaliex dan in-numru ġie propju bħalma taraw anke mill-evidenza li għandna ta' kif jinferex propju dan il-virus. Fuq l-użu tal-maskri f'dawn il-postijiet fejn inti għandek il-bars jew inkella il-restoranti, hemmhekk m'għandux jintużaw il-masks jew mill-persuni li jkunu qegħdin hemmhekk bħala l-klijenti, però l-istaff importanti li jużaw il-visor jew inkella l-mask meta huma propju jkunu qegħdin iservu lil persuni. U anka attivitajiet tal-massa bħalma semmejna anka risk assessment bażikament il-mass events huma bħalissa mhumiex applikabbli li jistgħu jsiru u allura hemm capping ta' kemm jista' jkun hemm numru ta' persuni f'post wieħed li huwa ta' 75 persons. Però dan ukoll dak huwa l-massimu li wieħed imbagħad japplika skont il-post il-maximum ta' skont l-area li huwa 1 per 4 meters squared. Għana s-sena tajab, Żewġ mistoqsijiet, minn nhar il-ġimgħa kif semma l-kollega kif semmejt inti ser jinfetħu il-barijiet. Kif ser taċċertaw bħala awtoritajiet li se jiġi segwit is-social distancing f'dawn l-istabilimenti? U relatat ma' dan, diversi atleti uraw id-disappunt tagħhom mal-fatt li sports bħal football, rugby u oħrajn li huma contact sports għadhom mhux permessi minkejja l-fatt li stabilimenti bħal barijiet tħallu jinfetħu. Għaliex sports bħal dawn li semmejt mhumiex permessi meta nfetħu kważi kull imkien. U hemm xi time frame jew indikazzjoni ta' meta jistgħu jiġu permessi? Mela, fuq il-sitwazzjoni fil-bars u hemmhekk aħna qegħdin naħdmu kemm mill-Environmental Health Officers tagħna u anka mill-uffiċjali tal-MTA fejn huma wkoll ikunu qegħdin iduru dawn il-postijiet u anka inti għandek ċirkostanzi fejn inti għandek f'bar ħajkun hemm l-istess kunċett li ħajkun hemm propju bħal ristoranti fejn aħna l-persuni importanti li huma wkoll ikunu qegħdin isegwu dawn il-miżuri. U dan huwa importanti ħalli aħna nkunu din ngħaddu minn din il-fażi wkoll ħalli propju mbagħad nkunu nistgħu mixin anke f'fażijiet oħra. Anke fejn inti semmejt propju il-contact sports li aħna bħalissa ftaħna il-non-contact sports li l-ewwel kien miftuħ propju għal non-contact sports li jsir barra fil-miftuħ, però issa wkoll jista' jsir non-contact sports fil-magħluq. U mbagħad il-contact sports li jitqis bħala iktar riskju mbagħad ikun jiġi iktar il-qudiem li jista' propju mbagħad ukoll ikun rilaxxat. Norbot ftit wara f'senatajiet, norbot ftit mal-mistoqsija li staqsatin dwar attivitajiet tal-massa. Hemm xi żmien partikolari sakemm din se tkun estiża, hemm attivitajiet li kien normalment isiru fis-sajf għadhom qegħdin imdendli dwar x'se jagħmlu. Il-mistoqsija hija dwar iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Florjana ta' ġimagħtejn ilu. Kien hemm xi ħadd li ħareġ pożittiv minn dawk li għamlu l-swab test? Fuq tal-Furjana kellna numru ta' nies li propju nies mill-Furjana li aħna tista' tidentifika tajjeb għaliex inti ma tkunx tista' tkun taf eżatt min kienu dawk in-nies li propju marru daċ-ċelebrazzjoni. Però għamilna analiżi ħafifa meta ħanraw minn fejn kienu n-nies u rajna li iva kien hemm numru ta' nies li propju ġew mill-Furjana. Però minn dawn u anka minn dawk il-każijiet kollha li kellna pożittiv ħadd minnhom ma kien minn dawk il-postijiet fejn saru dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Li wkoll jindika li inti hija xi ħaġa tajba li inti tara li propju x'qed jiġri propju bit-trasmissjoni. Fuq mass events bħal medna aħna bħalissa ma jistgħux isiru dawk il-mass events jistgħu jsiru f'post jista' jkun hemm sa massimu ta' 75 persuna, dejjem importanti li xorta tinżamm id-distanza soċjali, però eżatti meta dawn ikun nistgħu nimxu għal dik is-sitwazzjoni jiddependi ħafna wkoll x'ħajkun propju l-outcome ta' dak il-miżuri li propju issa din nirrilaxxaw. Jalla l-affarijiet jibqgħu sejrin tajbin kif huma sajrin ħalli aħna nkun nistgħu propju nibdew nirratarnaw għal dak in-normal ġdid li propju rridu ngawdu matul dan is-sajf. Dawk li
So the airport has finally been given a date for reopening. How are health authorities going to verify whether passengers have indeed spent 4 weeks within a quote-unquote safe country or not? Dik hija sitwazzjoni fejn il-persuna, l-għawek qed nitkellmu fuq dak li ngħidulhom is-safe corridors, fejn inti tħares lejn pajjiżi li għandhom l-istess sitwazzjoni ta' mart tal-COVID bħalma għandna Malta jew inkella propju jkunu aħjar minna. U allura hemmhekk jista' jkollok transit ta' persuni min-naħa għall-oħra. Importanti li ovvja dik l-epidemioloġija li aħna abbażajna fuqha trid tkun li inti l-persuna jkun ilu hemmhekk 4 ġimgħat. Huwa l-persuna li ħajkun qiegħed jivvjaġġa ħajkun qed jintalab jagħmel dikjarazzjoni li hu kien qiegħed f'dak il-post propju fl-aħħar 4 ġimgħat ta' qabel ma hu ivvjaġġa. Good afternoon, Prof. Skawċi. Wasitina informazzjoni li imbidel il-mod kif isir il-test. U għalluna li mid-dera dan jista' jkun anqas effettiv u dik jista' jkun raġuni li qed jinstabu każijiet baxxi. Tista' tikkonferma dan fost ċara ftit dan u mistoqsija oħra għalluna li suppost tista' ovvjament tispjegalna aħjar inti, suppost it-test irid jinżamm fil-friża, però qed jitpoġġa fil-friġġ jew f'cooler. Tista' tiċċara dan? Ma mistoqsijiet fuq it-test. Il-test għandna żewġ tipi ta' testijiet. Għandna dak it-test li bdejna mill-bidunet li huwa dak li n-nies kollha li qed joħorġu li huma pożittivi jew inkella dawk li qed ngħidu li huma negattivi jew test li jsir fuq dawk in-nies li huma recovered huwa s-swab test li n-nies minn mar propju għal dawn it-testijiet li inti għandek stikka bit-tajjara fuqha li bażikament hemmhekk tiddaħħal fuq wara tal-imnieħer u hemmhekk isir it-test u mbagħad imur il-laboratorju permezz ta' PCR li jsir fil-laboratorju. Dak huwa test li kellna mill-bidunet, it-test li bqajna nagħmlu dejjem l-istess, l-uniku ftit differenzi li kien qed ikollna matul iż-żmien huwa tip ta' swabs li kien qed ikun hemm, però dawn kienu kollha swabs li kienu provati li huma swabs li huma tajbin u anke it-test fil-laboratorju ma nbidel xejn minnu. it-test li ieħor li għandna li bħalissa qed nużaw bħala studju huwa dak it-test fuq id-dem fejn inti tara l-antibodies, ġifieri tara dawk is-soldati li persuna jkun jibni wara li hu jkun infettat bil-COVID. U bħalissa għaddejjin b'dak nużawh bħala studju biex naraw xi tkun l-immunità fil-popolazzjoni tagħna. Hi, Professor Gauci. Our question has to do with discos. By their very nature, it will be very difficult with people who are dancing close to each other to remain social distancing. We've seen from cases that have been reported that it's very hard to control the situation. What are the protocols that are put into place? No, bażikament aħna qegħdin hawnhekk niftħu propju il-bars tajjeb, imma b'kunċett ta' li inti jkollok il-kunċett tar-restaurants fejn inti ħajkollok persuni li jkun jistgħu qegħdin xorta jieħdu drinks jew inkella xikel li huma jridu jieħdu b'kunċett ta' stess sistema bħal tar-restaurants. Professor Gauci, mistoqsija biex nsew, ġifieri żewġ persuni pożittivi llum mhix trasmissjoni lokali ma huma importati minħabba li kellhom kuntatt ma' persuna li ġejjin mill-Pakistan. Mela, aħna dawn fl-epidemioloġija tagħna naħdmuhom li inti mill-evalwazzjoni li kellna ta' dawn. L-ewwel każ li kellna l-ġimgħa li dan kellu s-sintomi fil-perjodu tal-inkubazzjoni, tajjeb, dak huwa dikjarat bħala każ li huwa imported case. Dawn iż-żewġ każijiet li kellna llum, dawn kienu nies li kienu ġew minn barra qablu, tajjeb? Imma kienu qegħdin diġà f'kwarantina peress li kienu ġew minn barra u kienu qegħdin fl-istess dar tal-persuna. Allura dawn il-probabilità għaliex huma kienu diġà qegħdin hawn Malta u l-perjodu kien fl-aħħar tal-incubation period, il-probabilità hija li dawn ittieħdu minn dik il-persuna l-oħra. Allura dan nkunsidraw bħala local transmission minn każ importat. Jekk tiftakru kienu propju bħall-ewwel każijiet li propju kien beda jkollna. Grazzi kulħadd fil-ġurnata tajba. Li issa wkoll li s-sitwazzjoni qegħdin naraw fejn is-sitwazzjoni hija propju naraw sitwazzjoni stabbli, li qegħdin naraw ukoll li issa każijiet bħalma qegħdin naraw huma ftit u anka li aħna rridu nimxu għal dan in-normal ġdid, jiġifieri propju minn nhar il-ġimgħa aħna ħanidħlu fażi oħra
fażi oħra fejn qegħdin nistennew li bil-ħidma ta' kulħadd li propju anka bil-laqal ta' kulħadd id-disciplina u responsabilta aħna jibqgħu jkollna propju dawn in-numri li huma żgħar. U għalhekk allura l-informazzjoni li ħankun qegħdin nibdew ngħaddulkom min-naħa tiegħi bħala Suprintendenza tas-Saħħa Pubblika tibda tiġi mgħoddija b'modi oħra u allura dan il-Medical Bulletin għalissa ma nkunux qegħdin nibqgħu nagħmluh regolarment bħalma qegħdin nagħmluh dawn l-aħħar xhur. Minn hawn nirringrazzja wkoll lil kulħadd li aħna wkoll ħanibqgħu nagħtu s-support kollu li hemm bżonn, il-messaġġi tagħna jibqgħu għaddejjin biex nkunu ngħinu lil kulħadd ikun jibqa' jinżamm dejjem b'saħħtu. U minn hawn nirringrazzja lill-ġurnalisti kollha li ħadd pjaċir li llum kollha ġejtu hawnhekk biex nistgħu niltaqgħu, lit-tim kollu li qegħdin hawnhekk dejjem kienu magħna attenti biex propju kun jistgħu waslulkom l-aħjar messaġġi li nistgħu waslu u lilkom il-pubbliku li jiena żgur li intom ħatibqgħu issegwu dal-miżuri biex iżommu lilkom infuskom u l-familji tagħkom b'saħħitkom. Grazzi. Innomina persuna li hija ta' sapport għalik u għajdila grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' 50 euro għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta.